Fit-3 ta' Ottubru li għadda tas-sena 2020, il-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku tana dokument ġdid li huwa l-iżjed dokument reċenti fis-sensiela ta' dokumenti prezzjużi u eżies li s-suċċessuri ta' Pietru tawna fid-dottrina soċjali tal-Knisja. Din is-serje bdiet fl-1891 mill-Papa Iljun XIII bl-enċiklika Rerum Novarum u diversi papijiet matul is-snin dawn l-aħħar seklu u nofs komplew iżidu mat-tagħlim soċjali tal-Knisja. Il-Dusija tiegħu il-Papa u jħares lejn id-dinja tal-lum ħass li jagħti profezija fuq il-fratellanza, fuq li aħna l-koll aħwa. Aħna l-koll aħwa tal-istess missier. Mhux ta' bxejn meta id-dixxipli talbu lil Ġesu jagħtihom it-talba missierna. Jekk aħna lil Alla fl-iskola ta' Ġesu insejħulu missier, mhux missieri, missierna. Dak ifisser li aħna għandna l-istess missier u għalhekk aħna aħwa. Il-Papa Franġisku fil-fatt beda dan id-dokument ġdid frisk b'żewġ kelmiet li kienu żomm San Franġisk ta' Sisi biex jindirizza lill-aħwa tiegħu. Fratelli tutti, aħna il-koll aħwa. Il-Papa jħares lejn id-dellijiet ta' din id-dinja tal-lum u jara fiha nuqqas ta' tama uqtih il-qalb. Jara wkoll firdiet kbar. Jara wkoll dak li hu ħafna drabi sejjaħ il-kultura tal-iskart. Uħud minn ħutna donnom m'għandhomx l-istess valur daqs ħaddieħor u jistgħu jiġu mormija skont kif wieħed jidirlu u jaqbirlu. U l-Papa mhux qed jgħid biss għat-tarbija fil-ġuf. Għax il-kultura tal-ħajja mhix kwistjoni ta' tnissil u tal-mewt, imma hija għall-ħajja kollha. Meta s-soċjetà tinsisti li tirrispetta l-ħajja qiegħda timpenja ruħha li tirrispetta l-ħajja mill-bidu tagħha mit-tnissil sal-mument tal-mewt naturali ta' dak li jkun, imma wkoll li nieħdu ħsieb xulxin fl-intervall bejn it-tnissil u l-mewt. Il-Papa wkoll jara nuqqas ta' ugwaljanza fid-drittijiet u ta' min ifaħħar is-soċjetà li tinsisti fuq il-prinċipju tal-ugwaljanza ta' drittijiet għal membri kollha tas-soċjetà. U jara wkoll il-Papa donnu nuqqas ta' etika u id-dajfien tal-valuri spiritwali meta aħna nitkellmu fuq il-politika, fuq kif għandna ngħixu flimkien. Il-Papa ma jħares biss lejn dawn l-aspetti li jsejħilhom id-dellijiet ta' dinja magħluqa, imma jitkellem ukoll dwar mediċina għal dan l-għeluq. U x'inhuma ż-żewġ risposti li qed jissuġġerixxi il-Papa li huma l-qafas ta' dan id-dokument sabiħ li nirċevuh illum fil-festa ta' Kristu Re. Aħna u nisimgħu lil Ġesu jgħidilna kull ma tagħmlu ma l-iżgħar
fost dawn ħuti qegħdin tagħmluh miegħi. Għaliex aħna maħniex biss aħwa ta' xulxin, imma is-Sultan tal-ħolqien kollu, il-Maħbub Ġesu, iqisna wkoll aħwa tiegħu. U jqis aħwa tiegħu lill-bnedmin kollha. Fix-xena tal-kapitlu 25 ta' San Mattew li djaknu ħabbar mill-Evanġelju tal-lum, quddiem il-mulej jidhru u jiltaqgħu il-ġnus kollha. Bla ebda distinzjoni ta' razza, ta' pajjiż, ta' kulur, ta' orjentament sesswali, kulħadd se jiġi ġudikat fuq kriterju wieħed, il-kriterju tal-imħabba. Alla, jgħid il-Papa, ikompli jiżra fl-umanità iż-żerrija tat-tajjeb. Ma nistgħu qatt naqtgħu qalbna mill-umanità. Din hija t-tama tagħna li Alla fil-qalb ta' kull bniedem ikompli jiżra iż-żerrija tat-tajjeb. It-tajjeb, l-imħabba, il-ġustizzja u s-solidarjetà mhumiex kliem fieraħ li aħna ngħidu fl-okkażjonijiet solenni, imma l-Papa jridu jkunu l-aġenda ta' kuljum għal kull wieħed u waħda minna. It-tama ta' ftara li hemm mill-kumdità li tjassarna u hekk nistgħu ninfetħu għall-ideali għoljin. Il-Papa fit-tieni kapitlu ta' dan id-dokument jagħti riflessjoni profonda sabiħa fuq il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb u jwissina li l-periklu kbir li jista' jeddet is-soċjetà huwa li aħna naraw min għandu bżonn l-għajnuna u nibqgħu għaddejjin. Bħalma għamlu s-saċerdot, bħalma għamel il-levita jew seminarista, bħalma għamel ukoll ħaddieħor imma mhux is-Samaritan it-tajjeb li rar il-ħuħ għalkemm ma kienx ħuħ għax kien ludi, imma fl-umanità tiegħu kien ħuħ, ra persuna bil-bżonn u resaq leha. Aħna ħafna drabi meta nitkellmu fuq il-proxmu ngħidu ma minu jiddependi ħafna minna mill-inizjattiva tagħna stess. Il-Papa jitlob lid-dinja u lil kull wieħed waħda minna biex aħna naħsbu u nislu bl-inizjattiva tagħna bl-istil ta' ħajja li nażlu dinja miftuħa, mhux dinja magħluqa. U jerġa' jikkwota lil Ġesu mill-kapitlu 23 ta' San Mattew vers 8 dik l-espressjoni għażiża, intom il-koll aħwa. Imma din is-sejħa għal fraternità universali titlobna l-ewwel nett u iġġalna inkunu konvinti li l-bniedem isib il-milja tiegħu meta jingħata għall-oħrajn. Aħna illum qed niċċelebraw lil mulej Ġesu bħala saċerdot u bħala dak li jibni il-pontijiet, sacerdos et pontifex. Is-saċerdot huwa dak li jagħti ħajtu. Imma kull nisrani, kull bniedem isib il-milja tiegħu meta ħajtu ma jżommix bħala xi ħaġa tiegħu imma jingħata bħalma jagħmlu l-ġenituri fl-att tal-imħabba li jnissel l-ulied qed jingħataw il-xulxin u qed inislu ħajja ġdida, qed iħobbu. Il-bniedem isib il-ferħ, il-paċi u l-milja ta' ħajtu meta jingħata l-oħrajn. Imma l-imħabba titlob minna wkoll li ma nagħmlux ħitan
meta ngħidu se nilqgħu il xi ħadd. Il-Papa jisfidana biex aħna nilqgħu lil kulħadd. Għalina l-Maltin u l-Awċin il-kliem tal-Papa jinkludi wkoll mhux biss il-barrani, imma dawk li fil-Baħar Mediterran forsi anke waqt li qiegħed nitkellem jien qed jippruvaw isibu alternattiva oħra għal ħajjithom u qegħdin fil-periklu. Aħna ma nistgħu qatt nagħlqu qalbna għalihom. U waqt li ġustament nerġa' nirrepeti ma nafx għalkemm darba huwa dritt tagħna l-Maltin li nitolbu s-solidarjetà ta' pajjiżi oħra tal-Ewropa b'mod speċjali. Imma waqt li qed nitolbu din is-solidarjetà aħna ma nistgħux nagħlqu qalbna u ma nofruhiex kif nistgħu u kull meta nistgħu. Il-Papa jinsisti fuq kultura ta' komunità li tilqa' lil xulxin. U jgħidilna li biex nagħmlu dan irridu naħsbu u naġixxu bħala komunità. Ħafna drabi it-tentazzjoni hu moqdi jien, moqdi kulħadd. Għandi jien m'hemmx għalfejn inkomplu. Jekk aħna naħsu bħala komunità, il-perspettiva titbiddel, in-nuċċali jara iżjed ċar. U aħna rridu allura bħalma l-grazzja t'Alla għamlu f'diversi ġenerazzjonijiet il-politiċi tagħna wkoll, imma mhux biss, il-Knisja wkoll, naħsbu u nxammru l-kmiem biex ngħinu lil min li iżjed għandu bżonn. Aħna għandna bżonn li l-Istat ikun dak li jiffaċilita l-għoża ta' bejnietna. Niżguraw il-Papa jgħid li ħadd ma jitħalla barra u għalhekk qed jippromovi, ibirek u jinkoraġixxi kull inizjattiva, speċjalment tal-politiċi tagħna biex ikonna spiritu ta' solidarjetà konkreta. Il-Papa jitlobna biex ikonna qalb miftuħa għad-dinja kollha u għalhekk aħna ma nistgħux immorru f'kantuniera tagħna magħluqin nieħdu pjaċir bil-patrimonju tagħna u ninsew li aħna membri ta' familja kbira. Aħna niskopru iż-sbuħija tal-eruq tagħna jekk nifhmu li aħna siġra jew arbuxell biex ma neżaġerawx fi ġnien kbir ħafna. Maħniex weħidna, kemm tkun ħaġa sabiħa li din il-ħaġa tkun ukoll il-bażi ta' dak li l-Papa isemmi bħala l-aħjar politika. U fiex tikkonsisti il-politika tajba jgħallem il-Papa Franġisku. Isemmi 5 punti. L-ewwel nett il-politika tajba jgħid il-Papa Franġisku qiegħda hemm għas-servizz tal-ġid komuni, għas-servizz ta' kulħadd. Meta l-Gvern jagħmel triq, jagħmilha għal kulħadd. Bħal meta it-triq ikollha ħafna ħofor, kulħadd ibati. Imma il-politika hija biex toffri servizz għal ġid ta' kulħadd. Ma tfittix biss kif ħadd iżgura li ġib il-voti, għax inkella jekk il-politiku jaqa' fit-tentazzjoni li jrid joġob il-kulħadd mhux bil-fors jagħmel id-dover tiegħu.
Min hawnhekk jifhimni ħafna iżjed. Il-politika tajba tgħin lil persuni jikbru, mhux jibqgħu tfal, jikbru anke fis-sens kritiku, jikbru bħala persuni. Il-politika tajba tippromovi ekonomija b'risq id-diversità produttiva u l-kreatività intraprenditorjali. Il-politika tajba fi kliem ieħor tistimola lil min għandu idea li ipoġġiha għas-servizz tas-soċjetà, ikollu l-qlieħ il-moli jbirku bil-ġid, imma importanti li aħna noħolqu ambjent fejn kull min għandu skill, talent, iħossu imħajjar, għandu l-appoġġ biex jiżviluppa il-kapaċitajiet tiegħu. Wara kollox, il-politika tajba jikkonkludi l-Papa taħseb viżjoni wiesa, tinkludi dialogu bejn id-diversi dixxiplini. Hija biex ngħidu hekk servizz moħħ miftuħ. Nirringrazzjaw il-Papa ta' dan it-talim tant qawwi, tant profetiku. Dawn huma ftit kelmiet ta' introduzzjoni li għandhom biex ngħidu hekk iħajruna naqbdu dan id-dokument tal-Papa u nixtarruh nirriflettu fuqu. Il-Papa iħajjarna biex nipromovu u nbirku l-xulxin kultura ta' dialogu u ħbiberija soċjali. Imma xi tfisser niddialogaw? Il-Papa jgħidilna li tiddialoga fl-ambjent soċjali ifisser li noqorbu lejn xulxin, nesprimu ruħna, nisimgħu lil xulxin, inħarsu lejn xulxin, imqar jekk hux bil-maskra, xorta nistgħu nħarsu lejn xulxin, insiru nafu lil xulxin, nippruvaw nifhmu lil xulxin u nfittxu punti ta' kuntatt. Il-Papa wkoll jafżana jwissina fuq atteġġjamenti jew fatti li ma jgħinux id-dialogu u jsemmi wkoll l-aggressività li nistgħu naslu biex nuru, speċjalment fuq il-mezzi soċjali, kemm kliem iebes, kemm tajjir, kemm kummenti żejda, kemm ikun aħjar li jiena qabel nagħmel klik, qabel nagħmel like, qabel nikteb, nifhem jiena qiegħed nagħmel hekk biex inweġġa' jew biex ngħin. Ħafna drabi ninfexxu f'monologi jgħid il-Papa li ma jagħtux ċans li nisimgħu lil xulxin. U wkoll il-Papa jgħid ħafna drabi naġlu biex niskreditaw u numiljaw lil ħaddieħor kemm hemm bżonn. Nuru iżjed rażan meta nitkellmu fuq xulxin, meta nippruvaw nikkummentaw fuq ir-realtajiet li jorqtuna. Ma nistgħux aħna ngħixu ta' aħwa mingħajr ma nifhmu li rridu wkoll naħfru li xulxin u li rikonċiljazzjoni vera mhijiex li issa naqilbu l-paġna u ninsew, imma l-affrontaw dak kollu li jkun sar b'sens ta' umiltà u realiżmu. Il-Papa jinsisti li fejn hemm il-vjolenza ma tistax tinsa l-vittma. Imqar jekk qed taħdem għar-rikonċiljazzjoni tkun qed tagħmel inġustizzja mal-vittma ta' vjolenza u aggressjoni jekk tinsiha. Imma ma tistax tieqaf hemm. Ir-risposta mhijiex il-vendetta. Ir-risposta hija li aħna b'sens ta' realiżmu u umiltà naħdmu biex inkunu tassew aħwa ta' xulxin. Nitlob lill-Alla jgħid il-Papa iħejjilna qlubna għall-laqa maħutna li hemm mid-differenzi ta' ideat, il-sien, kultura u reliġjon. Wara kollox, fl-aħħar mument meta l-mulej jiġi biex jiġġudikana,
se jġudikana fuq l-imħabba u se jfakkarna it-tajjeb li għamilna u jgħidilna dak kollu li għamiltu ma' l-iżgħar fostuti għamiltuh miegħi.